Għadhom għaddejn it-taħdidiet ma' kumpaniji internazjonali dwar kif jistaw ikun involuti fil ġejjini tal air Malta. Dan bilan li din il-kumpanija bħallene Malta u kol ta' nifs ġdid. Mistoqsi dwar dan ftizzjat wara li Times of Malta rapportat li nala il-ftejn Air Malta u l-Eti Airways. Il-Prem-Ministru appella għal-prudenza. Aħna kif diġa edna u kif diġa rġi rapportat publikament u kif diġa edna aħna sa um, taħdidiet sabiex tinstab um, strategic partner. Il-taħdidiet jiġu konklużi meta jiġi firmat ftejm dik l-ewwel ħaġa. Sa issa għadu ma ġi firmat l-ebda ftejm. Il-Prim Ministru għal li kwalunkwe ftejm li jista' jiġi firmat ma jkunx wieħed konklusiv, iżda jkun biss il-bażi li fuq jsiru aktar taħdidiet. Dak il-ftejm li jiġi iffirmat ħajkun sempliċement il-bażi ta' agreement li jibda jiġi negozjat u mhuwiex il-ftejm finali u li nistanejt huwa li kwalunkwe MOU em, li jiġi firmat sija mal-players ma li jissemmew, sija mal-players soħra li jista jikunem, ħajkun publiku. Li firim jiexa ħaġa li ħatkun mistura, jikunem ovvijament periodu minn ħabba li jem kumpani li juma listit li jiridu nosservaw ċertu regolamenti, imma l-antana huwa li mal-arka mista jikun jieġi publikat. Il-Prem-Ministru jandu jikunem konsultazzjoni sħiħa mal-ħaddima, il-unions u daw kolla involuti. U issa kif għalkemm id-diskussjoni il-qudiem xejn muwa konklus. Aħna jkun nemmu ju il-ġurnata li inkunu konvinti illi għanna l-aħjar tip ta' dil, imma mill-ġdid, emmek ma jfissirx li jkun sar id-dil. Ikunu jfisser li firmajna biex nibdew ninnegozjaw fuq numru ta' bazijiet mbagħad minn hemmhekk nerġgħu nieħdu d-deċiżjonijiet illi jkun hemm bżonn. is-snin l-Er Malta kienet t titlef miljuni ta' euro fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Ma kienx zammet ma' miri ta' pjanta strutturar miftijem bejn il-Gvern Malti u l-Kummissjoni Ewropea. Għalkemm wara l-bidla fl-amministrazzjoni kien hemm titjib tant l-Er Malta se tispiċċa t telf. Minkejja din is-sostenibilta fit-tul se titlob sieħeb strateġiku b'saħħa fis-suq internazzjonali.